Naħseb li l-ewwel pass li żgur ikun irid jagħmel il-Partit Nazzjonalista huwa li bl-iktar mod kalm jagħmel analiżi serja ta' riżultat. U meta ngħid jagħmel analiżi serja ta' riżultat, trid tkun analiżi wkoll li tara dawk li ngħidilhom jien il-permutations, il-permutazzjonijiet kollha, ġifieri trid tara x'ikun ġara fil-livell ta' kull distrett. Illum anki forsi b'dejta li għandek referenza għal ballot boxes meta tjara tistax tasal ukoll analiżi tal-lokalitajiet differenti. Bla ebda dubju li ikun hemm analiżi mhux biss tal-perċentwali tal-vot totali tal-Partit Nazzjonalista apparagun tal-vot totali perċentwalment u anke bħala numri reali għal Partit Laburista, imma li inti tara wkoll mbagħad preferenza preċiżament għal bliet u rħula differenti, għal distretti differenti u anki jekk l-informazzjoni wieħed ikun jista' jenalizza, pereżempju jiena li jinteressani x'inhu l-perċentwali tal-votanti li ġodda bej 16 u 18 li votaw. U allura setax kien hemm impatt. Għalija huwa interessanti wkoll fejn għandek effett ta' numru ħafna akbar ta' residenti barranin f'ċertu distretti apparagun ta' oħrajn u allura donnu il-perċentwali ta' dawk li huma barranin fil-parteċipazzjoni tagħhom fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tkun f'livell ferm inqas. Diki wkoll parti mill-analiżi. Dak kollu bla ebda dubju irid isir bħala parti minn analiżi ikbar. Indikazzjoni li attenti b'mod ġenerali hija dik iva li l-Partit Laburista rebaħ. Nifhem ukoll mill-reazzjoni li ta' il-Prim Ministru li huwa iħares li dik ir-rebħa bħala waħda fl-istess livell tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet mhuwiex qed jara f'livell akbar u naħseb dak ukoll irid ikun analizzat u dan l-analiżi żgur irridu nħarsu fl-opinjoni tiegħi mhux biss il-Partit Nazzjonalista imma anke il-Partit Laburista li daw it-30% li ma ħarġux jivvutaw u li allura żgur għandek kemm nies li normalment jivvutaw il-Partit Nazzjonalista kif ukoll nies li normalment jivvutaw lill-Partit Laburista u allura x'messaġġi daw iridu jagħtu liż-żewġ partiti. Għaliex l-ar ħaġa li ssir, issa qed nitkellem anke għal Malta kollha u mill-Element Demokratiku, u għalli naħsbu li din hija analiżi li jrid jagħmel il-Partit Nazzjonalista waħdu. Naħseb l-analiżi trid issir anki mill-Partit Laburista, l-analiżi trid issir bl-aktar mod oġġettiv, trid issir ukoll minn analisti indipendenti li mhumiex marbuta ma' partit jew ieħor, u mbagħad iva naraw x'inhuma l-konklużjonijiet kalmi ta' dik l-analiżi totali li trid issir u provajt indika ftit mill-parametri li rridu nsegwu.